Il-Bank Malti għall-Iżvilupp għandu żewġ skemmi ġodda sabiex jiffaċilitaw u jgħinu lin-negozji medji sabiex jinvestu f'pajjiżna. Dawn l-iskemmi huma dawk ta' skema ta' garanzija n-negozji żaru medji u skema ta' garanzija ta' self. Dwar dawn l-iskemi One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-bank Paul Azzoppardi li spjega li fl-ewwel skema il-bank jagħti garanzija ta' 80% fuq is-self mill-bank tagħhom. Dik il-loan li jagħti lilhom 80% tagħha tkun garantita minnha. Mela jekk jieħdu mit-telf 80,000 jekk jiġrila xi ħaġa dik l-SME u ma tħallas, aħna nħallsu lill-bank biex impattulu ta' dawk il-flus li kien ta'. Allura l-bank ma jitlifx. Azzoppardi spjega magħna li din l-iskema tagħti garanzija lin-negozji li se jingħataw is-self wara proċess rigoruż fuq il-proġetti tagħhom. Ġie spjegat li din l-iskema hija miftuħa l-banek kollha u s'issa hemm il-banek BOV, HSBC u l-APS f'din l-iskema. It-tieni skema tal-Bank Malti għall-Iżvilupp hija dik li negozju japplika l-self li nofsu jiġi mill-Bank għall-Iżvilupp u n-nofs liħor jiġi mill-Bank Kummerċjali fuq negozju tal-fuq minn 750,000 euro. Jekk xi ħadd ħajsellef 5 miljuni, 2 miljuni u nofs joħorġu minn għandna, 2 miljuni u nofs joħorġu mill-bank. Però aħna lill-bank kummerċjali nagħtuh garanzija ta' 60%. Allura sa 60% tal-lon jekk tmurlu ħażin ma jitlef xejn il-bank. Il-kap eżekuttiv tal-Bank Malti għall-Iżvilupp spjega li l-banek f'din l-iskema huma l-BOV, l-HSBC u l-Finbank. Paul Azzoppardi spjega li minn din l-istess skema diġà kien hemm żewġ negozji li bejniethom ħadu 6 miljun euro u żewġ proġetti involvew l-qalba diġitali. Apparti minn hekk Azzoppardi spjega wkoll li l-bank kien ta' spalla waqt il-pandemija u anke waqt il-gwerra fl-Ukrajna. Fil-fatt Azzoppardi sostna kif waqt il-pandemija l-bank għall-iżvilupp għen kumpaniji sabiex jibqgħu reżiljenti. Riżna xi nofs biljun, 500 miljun għal 622 kumpanija. Illi ġiet eżatt fil-ħin għaliex inkella kienet jistaġna kollox. Però bekk baqgħu jistgħu ħarsu l-ispejjeż, baqgħu ħarsu lill-impjegati u ma lqux kumpaniji ġifieri. Waqt il-gwerra fl-Ukrajna l-Bank għall-Iżvilupp ħareġ 14 miljun euro fi skema ta' emerġenza għal 3 kumpaniji li jimpurtaw il-qmugħ sabiex jiffaċilita l-instabilità li kien hawn sabiex jiġi importat dan is-sors importanti ta' ikel. Paul Azzoppardi semma magħna wkoll li l-Bank għall-Iżvilupp flimkien ma' bank kummerċjali kellhom skema l-istudenti li minnha bbenefikaw madwar 400 student b'investiment ta' 15 miljun euro. Xi ħadd ħajmur jagħmel kors barra ta' pereżempju 5 snin. Sewa l-iktar li tista' jkun twil 5 snin. Mela, matul dawk il-5 snin u sena oħra sakemm jibda jaħdem għal 6 snin ma jħallas lura xejn. La jħallas il-kapital, se ħallas imax. L-imax huwa sussidjat għax kien hemm fondi tal-Ewropa ħajintużaw. B'hekk b'din l-iskema tiġi koperta l-ispiża kollha tal-istudent fil-waqt li fl-istess ħin l-istudenti qegħdin jażlu korsijiet li għalihom ma kienx hemm boros ta' studju.